Matul l-2010 l-qrati ħallsu 28,000 euro lil lukanda partikolari biex fija jinżammu fuq bażi ta' half-board daw kollha li jselvu bħala ġurati. L-uffiċċju tal-awditur sab li dan l-arranġament kien ilu jsir għal snin sħaħ mingħajr ebda sejħa l-offerti u mingħajr ebda awtorizzazzjoni neċessarja. Ma seta' jinstab l-ebda ftehim li l-qrati daħlu fih ma' din l-istess lukanda. L-uffiċċju tal-awditur investiga wkoll l-ispiża ta' 11,000 euro fuq l-ikel li ngħata f'nofsinhar lil dawk li jservu bħala ġurati. Instab li ma jeżisti l-ebda ftehim li bih ġew stabbiliti l-prezzijiet għal dan l-ikel. L-unika dokument relevanti jmur lura għal-2006. U waqt li kien indikat li l-ġurati kienu jittieħdu fuq bażi ta' roster fi 3 ristoranti li suppost kienu tefgħu l-irħas offerta, irriżulta madankollu li fil-fatt wieħed biss minn dawn it-3 ristoranti qiegħed jintuża mill-qrati bħalissa. Il-kiri ta' karozzi bi spiża ta' kważi 12,000 euro għall-użu mill-ġurati kienu wkoll investigat mill-awditur. Fl-2008 qrati daħlu f''ftehim dwar il-kiri ta' dawn il-karozzi li iżda twaqqaf wara ħafna elementi li daħlu. L-uffiċċju tal-awditur sab li madankollu minflok marru għat-tieni l-irħas offerta, il-qrati marru għat-tielet l-irħas offerta. U minkejja li dan l-arranġament ġdid kien ikopri l-2008 biss, instab li sa' Ġunju tal-2011 dan il-ftehim kien għadu fis-seħħ mingħajr qatt ma saret sejħa ġdida l-offerti. Ma nstab l-ebda dokument illi jindika l-kundizzjonijiet li taħtom qegħdin jinkrew dawn il-karozzi jew għalkemm żmien huwa dan il-kuntratt.